F'pajjiżna hawn aktar minn 370 persuna illi m'għandhomx saqaf fuq rashom. Skont informazzjoni maħruġa mill-Ministru Klajt Karwana nifsu fil-Parlament, inaħat il-li minn ċifri publikati fl-ħar ċensiment jirriżulta li pajizna un sit personi li għajxu barra fitriq u aktar minn 360 oħrajn li għajxu f'diversi akkomodazzjonijiet temporani iżda mandomx residenza fissa. Karwana wassal din it-weġiba wara domanda mamula minn xedaw minister Bernis Bonello, risposta il-li turi il-li nies li fuq rasom et jizda jizdidu. Ftit aktar minn l-YMCA spiegat illi mill-2020 sal-2023 aktar minn mit persuna kienu talbu lajnuna ta' din l-NGO. Bl-individwi kunu ġejjem minn kull parti tal-pajis, mill belt Valletta sabir kirkara minn Boġibba sa' Taġbix. Iżda reċentament dawn il-numri komplu jizdidu, tant illi meta l-YMCA jitkelmu ma' net news kienu konfermaw li kull xar l-istess organizzazzjoni jett assisti ma' 43 persuna li jispicċaw minn arsa' fuq rasum. Dan ifisser illi r aktar serja minn dak li tkellem dwar il-Ministru tal-Finanzi fil-Parlament. U fil-waqt li l-prezzijiet tal l-kirijiet kull ma jmur qed ikomplu jiżdiedu, hekk il-faqar qiegħed jolli rasu. Fost ir-raġunijiet il li waslu persuna li tispiċċa minn arsaqa fuq rasa speċjalment qalb l-irġiel hemm il-problemi finanzjarji u telf tampjek dan fil-waqt li fost in-nisa tispikka il-vjolenza domestika segwita minn problemi finanzjarji u sfidi tas saħħa mentali.